Merba tfal, nilqakom ma' sessjoni oħra ta' qarina Miss Daniela llum se naqraw il-ktieb Emme jiġbor l-weraq. Kitba ta' Claire Zupparti u l-istruzzjonijiet ta' Matt Stroud. Ħanaqraw l-ħarsetta. Emme jiġbor weraq kull kulur, jiġbor l-weraq aħdar, aħmar, isfar. Tajt li jemu l-kulur favorit tiegħu. X'taħsbu tfal? Li jemu l-kulur favorit ta' Emme? Ħarsu naqra lejh u waħsbu naqra x'jista' jkun il-kulur favorit tiegħu. Dan Emme u din Elle. Illum Emme u Elle ġabru ħafna weraq. Ġabru weraq kulur aħdar. Aħsbu xi oġġett li hu aħdar tfal. L-aħdar tas-siġar, l-aħdar tal-ħaxix. Ġabru weraq kulur kannella. ċanna kannella ħanaraw. Il-kannella tal-ħamrija, il-kannella tal-ċikkulata. Jew ta' xi salsett li nixfu fuq il-barbecue, bħalissa. Ġabru weraq kulur isfar. Ħanaraw x'għan l-isfar. L-isfar tax-xemx u l-isfar tal-lellux. Hemm affarijiet oħra li huma sofor, bħal pereżempju nista' naħseb żewġ frottiet li huma sofor jiena. Minn ġewwa għandna l-ananas u ġvera u għandna l-lummija. Ġabru weraq kulur aħmar. X'għandna aħmar ħanaraw. L-aħmar tat-tadam u l-aħmar tal-frawli. Għandna l-aħmar tan-nar ukoll, qodu attenti min-nar. Ġabru weraq kulur oranġjo. L-oranġjo tal-larinġ u l-oranġjo tal-karrotti. Kelma oħra flok karrotti nistgħu ngħidu tzunnarija. Emme u Elle ħarsu lejn il-kuluri kollha li ġabru. Hemm kulur nieqes. Aħsbu naqra li hu l-kulur nieqes. Tajt li hu l-kulur favorit ta' Emme u Elle. Il-kulur blu. U x'għandna kulur blu? Għandna l-blu tas-sema, tal-baħar u tar-rix ta' Emme. Għaġbitkom tfal l-istorja ta' Emme?